Meta sal-lum aktar minn 2 persuni li ma jgħixux fl-istess dar ma jistgħux ikunu barra flimkien fi ftit jiem oħra bit-tneħħija tal-miżuri restrittivi jista' ikollna 25 student u l-edukaturi tagħhom flimkien għal 6 sigħat sħaħ. Kienet din id-dikjarazzjoni diretta li saret mill-Union tal-Għalliema l-MUT meta insistiet li dwar it-tneħħija tal-miżuri u jekk l-iskejjel ikunu l-ewwel li jiftħu b'mod fiżiku, il-Gvern mhux ser isib il-qbil tal-MUT. Il-Union diġà esprimiet il-femiet tagħha f'laqgħa mal-awtoritajiet tal-edukazzjoni u tas-saħħa pubblika u insistiet li l-iskejjel m'għandhomx jinfetħu mal-ewwel. L-MUT fakret li l-iskejjel ingħalqu meta l-varjant kien qed iwassal għal maġġoranza ta' każi pożittivi bl-iskejjel l-edukaturi u l-familji jispiċċaw arkub tihom bil-każijiet li waslu għal mijiet ta' studenti raba fi kwarantina. L-MUT qalet li dan kollu għandu jkun evitat għax kien ta' detriment għal kulħadd, inkluż għall-edukazzjoni li ma setgħetx tingħata f'tali ċirkustanzi. Fid-dawl ta' dawn il-konsiderazzjonijiet, l-MUT qed titlob li l-pjan ta' rilaxx tal-miżuri ikun wieħed għaqli u li ma jpoġġix lill-edukaturi, l-istudenti u l-familji fis-sitwazzjoni li kienu ftit tal-ġimgħat ilu.